Il-PBS ġabuh magna ta' propaganda favur Roberta Bela u l-Gvern Laburista jiċċensuraw kull messaġġ ta' kritika lejn il-Gvern. Sostna dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino kif matul il-jum tal-ħamis, il-Partit Nazzjonalista kellu smieħ quddiem l-Awtorità tax-Xandir fejn preżentaw 11 ilment sabiex jiddiskutu u jagħmlu argumenti rigward l-iżbilanċ kontinwu fuq ix-Xandir tal-Istat. Is-Segretarju Ġenerali jinsisti li l-PBS qed tiċċensura kull tip ta' kritika lejn il-Gvern ġejja minn fejn ġejja. Fost oħrajn, il-Partit Nazzjonalista talab li jingħataw statistika ta' kemm kien hemm klips tal-Gvern u l-Oppożizzjoni fl-aħħar sena, u li dawn sussegwentament ġew mogħtija mill-PBS. Minn dik l-evidenza turi li hemm żbilanċ enormi fejn sound on tapes bejn il-partis ta' sound on tape biex jifhmu in-nies huwa meta inti fl-aħbarijiet tisma' il-vuċi ta' dak li jkunu hemmhekk hemm żbilanċ kontinwu. Allura aħna morna quddiem l-Awtorità tax-Xandir, morna l-qorti ħankomplu nagħmlu dak kollu li nistgħu nagħmlu u ma niddejqux neskalaw l-azzjonijiet tagħna fejn hemm bżonn u mhux ħaniddejqu li neskalaw l-azzjonijiet tagħna fejn hemm bżonn sabiex nassiguraw illi x-xandir pubbliku ikun verament xandir pubbliku u mhux xandir ta' Roberta Bela kif ġabuh illum il-ġurnata. Wara dan kollu Michael Piccinino saħaq illi imnalla dan il-pajjiż għandu l-midja tal-Partit Nazzjonalista ċew Net Media għaliex hekk biss tista' tara il-veduti li ma jridekx tisma' Roberta Bela. Jekk inti tisma' l-istorja kollha ma tistax tmur fuq il-One, żgur ma tistax tmur fuq il-PBS, però in-net iva jipprovdi dik l-opportunità. Jiena qed u ngħidha b'responsabilità illum il-ġurnata fuq Net Television ikunu mistidnin iktar esponenti tal-Partit Laburista milli jkunu mistidnin esponenti tal-Partit Nazzjonalista fuq il-PBS. Daqshekk jitgħaddaq għax farsa ġabuh l-istazzjoni suppost pubbliku. Is-Segretarju Ġenerali insista li l-Partit Nazzjonalista kburi li fuq il-pjattaformi ta' Net News jintweraw il-veduti ta' kulħadd u saħaq li għalhekk huwa importanti illi il-midja tal-Partit Nazzjonalista tkompli tissaħħaħ.